Il-kontenut tal-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat issa għadda fidejn żewġ ġurnalisti, Massimo Ksisa u Liam Carter. Dan ifisser li Carter u Ksisa ġew promossi għal ruoli maniġerjali fit-tmexxija tal-PBS u għaldaqstant se jkunu responsabbli minn dak kollu li l-aħbarijiet tax-xandir se jkun qed iwassal fuq l-istazzjonijiet tar-radju, televiżjoni, midja soċjali u żejt online. Sorsi qrib ħafna tal-kuruturi tal-PBS li tkellmu ma' Net News spjegaw li mossa bħal din b'mod mill-aktar inevitabbli ħolqot tensjoni fil-Kamra tal-Aħbarijiet. Dan għaliex żewġ ġurnalisti żgħażagħ qabżu fil-grad tagħhom numru ta' ġurnalisti oħrajn illi għandhom aktar esperjenza minnhom. Huma ġew impjegati mal-PBS lura f'Novembru tal-2019 wara illi Ksisa għamel perjodu jaħdem ma' One News fil-waqt li Liam Carter kien għamel perjodu jaħdem mal-ġurnal Illum. Massimo Ksisa jagħmel perjodu wkoll bħala uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-eks Ministru Edward Summit Lewis. Fost it-tibdiliet li saru fil-PBS hemm ukoll il-promozzjoni ta' ġurnalista Marija Muscat fir-rwol maniġerjali, responsabbli mir-riżorsi umani fil-waqt li Mario Xwiereb kellu aġġustament fir-rwol tiegħu fejn fil-waqt li se jibqa' responsabbli minn proġetti speċjali tax-xandir se jkollu fidejh l-maniġjar ta' TVM News Plus u l-ħolqien ta' strateġiji u pjanar. Fl-istess waqt, l-eks deputat editur tal-Orizzont, kap tal-aħbarijiet tal-One, eks uffiċjal komunikazzjoni fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Robert Abela bħala Person of Trust Owen Gallia se jibqa' responsabbli mit-tmexxija tal-website u midja soċjali tal-PBS. Intant minkejja dan it-tibdil kollu, il-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir għadha mingħajr kap tal-aħbarijiet. Wara illi Norma Saliba kienet ġiet mislufa mill-PBS biex tokkupa il-kariga ta' kap eżekuttiv taċ-ċentru għall-Ilsim Malti. Dan ifisser illi l-eks kap inġinier fl-istazzjon One, issa Chief Operations Officer mal-PBS, Charles Dalli, se jibqa' jokkupa r-rwol ta' editur max-Xandir Nazzjonali.